L-intelligenza artifiċjali ġenerattiva qed tbiddel pass maġġer il-mod kif nitalmu, naħdmu u nikkomunikaw. Għodot bħal ChatGPT, Google Gemini u Microsoft Copilot m'għadhomx parti minn futur imbiegħed iżda r-realtà ta' kuljum li diġà qed tidħol fil-klassijiet, fid-djar u fl-istituzzjonijiet edukattivi. Din ir-realtà qed tqajjem mistoqsija fundamentali jekk it-teknoloġija tistax twettaq impenji li darba kienu esklusivament f'idejn l-istudent. Skont id-deputat Rea Bela li għandu aktar minn 40 sena esperjenza fil-qasam tal-ICT u l-edukazzjoni, din hija opportunità tajba biex inkunu minn tal-ewwel li ndawru dan kollu għal ġid tas-soċjetà tagħna. Bela li fl-aħħar xhur ukoll beda jmexxi l-Kumitat Parlamentari ġdid għall-affarijiet tat-teknoloġija tal-informatika u l-intelligenza artifiċjali jisħaq li dak li qed jiġri llum mhux sempliċement kapitlu ieħor fl-istorja tat-teknoloġija, iżda mument deċiżiv li wkoll jisfida l-pedamenti stess tat-tagħlim. Fakkar kif matul is-snin l-edukazzjoni diġà għaddiet minn diversi mewġiet ta' bidliet, midħul tal-kompjuters il-klassijiet, l-użu tal-kalkolaturi fil-matematika u l-wasla tal-internet bħala għodda essenzjali għal-riċerka. Madankollu l-AI ġenerattiva tmur lil hinn minn dawn l-iżviluppi kollha u jisħaq li din mhux biss għodda li tfittex informazzjoni jew tagħmel kalkolu, iżda sistema li tista' tirraġuna, toħloq u tadatta għalhekk sfida ferm akbar. Bela saħansitra jargumenta li l-homework assenjat fl-iskejjel irid jinbidel b'mod radikali fejn il-qalba tat-tagħlim trid tkun il-ħsieb kritiku, l-kreattività, il-ġudizzju etiku u r-responsabilità umana, kwalitajiet awtentiċi li l-ebda magna ma tista' tbiddel. L-AI hija għodda fundamentali fl-edukazzjoni tagħna, fl-edukaturi tagħna, fl-iskejjel tagħna u għalhekk importanti ħafna li b'mod etiku, b'mod responsabbli nużaw din it-teknoloġija ġdida ħalli meta dawn l-opportunitajiet jaslu minn teknoloġija emerġenti u kun hemm it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tal-familji Maltin u Għawċin, il-ħaddiema Maltin u Għawċin, illi primarjament jieħdu dawn l-opportunitajiet tant importanti. Bħala gvern Bela jemmel li ma jistax ikun hemm dewmien la darba l-intelligenza artifiċjali għandha l-potenzjal li tbiddel kull settur, mill-edukazzjoni u s-saħħa tas-servizzi soċjali u l-amministrazzjoni pubblika, waqt li b'użu responsabbli tista' twassal għal servizzi aħjar u aktar personalizzati.